Aktar minn 800 miljun ruħ madwar id-dinja m'għandhomx post fiss fejn joqogħdu. Aktar minn 69 miljun tifel u tifla m'għandhomx aċċess għall-edukazzjoni. Fil-waqt li 9 miljun tifel u tifla taħt il-5 snin qed jitilfu ħajjithom minħabba nuqqas ta' nutriment u nuqqas ta' iġene kif ukoll mart infettiv. Fil-bidu tal-millenju l-ġnus Magħquda faslet minn miri biex jitwettqu sas-sena 2015 fosthom li nqata' lat ta' nies foqra bin-nofs, li jingħata xogħol diċenti u produttiv u li kulħadd ikollu aċċess għall-edukazzjoni. Għalkemm sar titjib, is-sitwazzjoni għadha inkwetanti ħafna. Dal-għodu fil-Belt Valletta ingħata bidu għall-attivitajiet Stop Poverty minn gruppi non-governattivi biex ifakru l-Jum Internazzjonali għall-eliminazzjoni tal-faqar fid-dinja. Fid-diskors tiegħu waqt iċ-ċerimonja tal-ftuħ, il-President tar-Repubblika George Abela ittratta l-kawżi tal-faqar u l-ħidma biex titnaqqas din il-problema. Semma kif taħt il-Presidenza tiegħu il-Malta Community Chest Fund ikkommissjonat ukoll studji u kampanji ta' edukazzjoni minn barra għajnuna diretta. Waqt seminar li sar aktar tard bis-sem ta' uffiċjali tal-istatistika, l-edukazzjoni u l-għajnuna soċjali ġiet diskussa r-realtà tal-faqar f'pajjiżna li qed jolqot l-aktar lit-tfal u l-anzjani. Qed nitkellmu fuq realtà fejn il-faqar fil-pajjiż qed ikompli jiżdied. Biex nqajmu aktar kuxjenza, nies ikunu aktar aware kif qed toħossu aħna hija li l-faqar qed jiżdied, imma nies mhux qed ikunu konxji tal-faqar xi ħaġa tiżżommna aljenati. Il-ħolqien ta' xogħol diċenti huwa wieħed mis-soluzzjonijiet biex pajjiżna jindirizza r-realtà tal-faqar li qiegħed dejjem jiżdied. Qed nikkonċernaw fuq qed nifokaw fuq il-Millennium Development Goals li suppost jintlaħqu sa 2015 imma nħossu li għadna lura u nixtiequ li ssir iktar spinta jkun hemm iktar ħeġġa biex nilħquhom kemm b'mod internazzjonali peress li fokaw iktar fuq Majority Wealth imma anke fil-pajjiż tagħna. Fisem il-Partit Laburista għall-attivitajiet fil-Belt Valletta attenda l-kelliem għall-għajnuna tal-Żvilupp Internazzjonali Noel Farrugia.